Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum eżies qegħdin namlu din il-Quddisa b'ringrazzjament lill-Madonna ta' Pinu u għalhekk sejrin namlu wkoll il-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija f'jum is-Sibt. Għaliex fil-tradizzjoni tal-Knisja is-Sibt norbtuh dejjem mal-festa tal-Verġni Marija. Għaliex Marija kienet l-uniku waħda li baqgħet tisar rejb il-qabar, tistenna l-aħbar tal-qawmien, jew aħjar l-uniku mara li baqgħet temmen li l-kliem ta' bina Ġesu li wara 3 ijiem iqum għad iseħħ. Għalhekk il-Verġni Marija narawha dejjem bħala dik li lilna tippreparana biex niltaqgħu mal-Mulej Ġesu fil-jum tiegħu, il-jum tal-ħadd. Jew hekk illum nitolbu biex aħna nifhmu tassew l-importanza fil-ħajja tagħna tal-Quddisa tal-ħadd, li ma narawhiex sempliċement bħala obbligu, imma narawha bħala xi ħaġa neċessarja fil-ħajja tagħna ta' kuljum, għax in-nisrani mingħajr iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija imut, jinxef. Ejjew għalhekk nitolbuha llumna Marija llum f'dan il-jum ta' tħejjija għall-Lejt ta' Kristu. Ma ninsewx li kull nhar ta' ħadd in-nisrani jiċċelebra il-Lejt ta' Kristu l-Xost. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jeħuti nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel Mulej li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-Mulej. Mur oqgħod fi pit-tempju tal-Mulej u hemmhekk xandar din il-kelma u għid. Isimgħu il-kelma tal-Mulej nies kollha ta' Ġuda, intom li tidħlu minn dawn il-bibien biex tinxteħtu taduraw il-Mulej. Dan jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael. Tejbu l-imġiba tagħkom u emilkom u jien inħallikom tgħixu f'dan il-post. Isserħux raskom bi kliem karriek u tgħidu hawnhu it-tempju tal-Mulej, it-tempju tal-Mulej, it-tempju tal-Mulej. Għax jekk tassew ittejbu l-imġiba tagħkom u emilkom, jekk tassew tagħmlu il-ġustizzja bejn bniedem u sieħbu, jekk ma taħkrux il-barrani lil-tim u l-armla u ma xxerdux dem blaħtija f'dan il-post u ma tmorrux wara Allat oħra biħsar għalikom stess, jien inħallikom tgħixu f'dan il-post fl-art li tajt il-missirijietkom minn dejjem għal dejjem. Imma intom isserħu raskom bi kliem karriek u bla fejda. Tisirku, toqtlu, taqgħu fiż-żina, taħilfu fil-fals, taħarku l-inċens quddiem Baal, tmorru wara Allat oħra li ma tafuhomx, u imbagħad tiġu u tikfu qudiemi f'din id-dar li fuqha issejjaħ ismi u tgħidu: aħna salvi, mhux ħlief biex tissuktaw f'dawn l-emejjel mistkerħa kollha. Huwa din id-dar li fuqha issejjaħ ismi saret ċijar tal-ħallelin fajnejkom,
Araw, dan rajtu jiena nnifsi, oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsabli għal ngħidu flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxennak u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj flimkien kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-għasfur issib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm it-tkiet iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi flimkien kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek u ma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom jimxu u aktar jissaħħu flimkien kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-adba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ilkow bil-ħlewa l-kelma imħawla fikom li tista' issalvalkom ruħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġab parabola oħra lil-folla u qalilhom: Is-salta ta' smewiet tixbaħ lil wieħed raġel li żera żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda x'in in-nies kienu reqdin ġiladu tiegħu żera s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta imbagħad il-qamħ nibetet u ħareġ iż-żbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu il-qaddejja fuq is-sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fil-għalqa tiegħek. Mela din is-sikrana mnejn ġiet? Iżda hu qalilhom: Dil-biċċa għamilieli xi jagħdu tiegħi. Tridux immorru niġbruha qalulu l-qaddejja. Qalilhom: Le, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqilgħu magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta imbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: Iġbru s-sikrana l-ewwel u warbtuha qatta għall-ħruq, imbagħad edu l-qamħ fl-imħażen tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Din il-parabola hija parabola biex nifhmuha. Ma ninsewx li l-mulej kien jiltaqa' juża dawn il-paraboli, u l-parabola hija storja ivvintata fuq fatti tal-ġrajiet ta' kuljum biex dawk li jisimgħuh jifhmu il-profondità ta' dak li jrid jgħid. U hawnhekk qegħdin naraw kif f'kelma waħda fi ftit il-ħażin u t-tajjeb jgħixu flimkien. Ħafna drabi issib min jgħidlek: Imma kif Alla jippermetti dal-ħażin kollu? Alla ma jridux il-ħażin. Fatti din il-parabola hija ċara. Il-bidwi ma jiżrax is-sikrana. Il-bidwi fil-għalqa tiegħu jiżra żerrija tajba. U hawnhekk għandna l-ewwel tifsira, l-ewwel tagħlima. Kull bniedem
u maħluq ġbija ta' Alla. U għaliex hu maħluq ġbija ta' Alla, fih Alla zera it-tajjeb. Il-kol kemm aħna maħluqin biex namlu it-tajjeb. Il-kol kemm aħna maħluqin biex insiru nixbħu it-tjubija ta' dak li ħalaqna. Imma jiġri li jiġi jilgħadu u jiżra fina il-qerq. Dak huwa il-ħażin. Il-ħażin x'inhu? Anke l-kelma xitan tfisser il-qarrieq. Dak li jippreżentalek xi ħaġa li mhijiex vera, qed jitħaq bik, qed jgħaddik biż-żmien, qed jgħidlek ħaġa imma fil-verità hemm xi ħaġa oħra. Dak li qed jgħidlek mhuwiex il-verità. U għalhekk eżies din il-parabola ma rridux sempliċement ninterpretawha bħalli kieku il-ħażin qiegħed fuq naħħa u t-tajjeb qiegħed fuq naħħa u t-tnejn jikbru biss flimkien. Imma din tista' tkun l-istorja tiegħi u tiegħek. Għax ħafna drabi fil-ħajja tagħna aħna wkoll niġu imqarqejn. U għax niġi mqarraq ma nibqax nagħmel il-tajjeb, ma nibqax nagħmel il-ġejt. Jekk inħarsu anke fis-soċjetà ta' madwarna, inutli noqogħdu ngħidu ara kif kollox spiċċa, ara kemm hawn ħażen. Imma jeħtieġ li aħna wkoll nagħmlu l-parti tagħna, li aħna wkoll nagħmlu t-tajjeb. Għax veru il-ħażin jagħmel l-istorbju, imma t-tajjeb is-sabiħ kulħadd jaf jarah. Nispiċċa hekk b'Awl-Indjan. Awl-Indjan jgħid ħarsu lejn bosk siġar. Araw iż-żbuħija tan-natura. Imma siġra waħda li titqaċċat jew tinxef u tmut u taqa', meta taqa' tagħmel storbju sħiħ. Imma bosk sħiħ kollu siġar qed jikber fi skiet, ma jagħmilx ħoss, imma jimla biss biżbuħija dik dak il-bosk. Hekk ukoll eżies ħafna drabi it-tajjeb ma jinstemax, imma jidher, imma jħajjar oħrajn, għax is-sabiħ kulħadd jixtiequ, it-tajjeb kulħadd iridu. Min ejjew għażies nagħmlu kuraġġ. Ma naqtgħux qalbna meta hemm il-ħażin. Noqogħdu attenti li aħna wkoll ma niġux imdakra mill-ħażin, jew aħjar ma niġux imqarqa. Inżommu ħarsitna fuq il-kelma ta' Alla. Għaliex tinsewx, iż-żerrija fl-Iskrittura hija dejjem imxebħa mal-kelma ta' Alla kif rajna fil-Vanġelji ta' matul din il-ġimgħa. Alla jiżra fina kelmtu. Ejjew din il-kelma inħalluha tagħmel il-frott. Ejjew niftħu qalbna għall-kelma ta' Alla. Jehudi eżies fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna. Irresqulu il-mulej Alla it-talbiet tagħna u li żera fina iż-żerrija tal-kelma tiegħu. Nitolbu għall-Knisja sabiex ma tdaqqat tħabbar il-kelma tiegħek. Nitolbu
Nitolbu sabiex il-ħażen fid-dinja jiġi mirbuħ bit-tajjeb. Sabiex il-gwerra tiġi mirħuħa bil-waqfien mill-ġlied, bil-paċi, bis-sliem f'kull bniedem. Nitolbu għal dawk ħutna li jinsabu imqarqin minn dak li qed tgħid id-dinja, minn dak li qed jiżra il-qarrieq f'qalbu, biex jagħtu widen mhux għall-kelma qarrieqa imma l-kelma tal-verità, il-kelma ta' Kristu. Nitolbu għal dawk ħutna li huma morda, għaddejjin minn momenti jibsin, minn momenti ta' dbatija, sabiex huma jkunu mdawrin minn persuni li juruhom l-imħabba ħalli jgħinuhom iħossu il-preżenza ta' Kristu. Nitolbu għalina l-koll sabiex quddiem il-ħażen ma naqtgħux qalbna, imma quddiem il-ħażen infittxu dejjem aktar lil Kristu biex ninaqdu miegħu u nsiru nixbħuh. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Umna Marija, il-mara tal-kelma, il-mara tal-fidej, il-mara li tisar. Nitolbuk biex inti tqaddes u tbierek il-familji tagħna. Għamel li fihom jikber id-dialogu u l-għarfien tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna kif ukoll ta' dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali jew TV. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, irroddulek ħajr għal ġid kollu li inti tagħmel magħna. Ibnek Ġesu li issa sejrin nofrulek, ikun ta' tifħir u rat il-ħajr tagħna lilek, u li miegħu u mal-Ispirtu Santu tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' ibnek. Atina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu
u imwilet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jibati biex minn rajħ ibati bħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin ngħidu flimkien it-talba tas-salvazzjoni tagħna, it-talba li lilna tgħinna ngħixu. U l-mulej sejrin nitolbulu tiġi saltnatek. Kif tinxteret saltnatu fostna? Billi aħna infittxu dejjem li jinqazzu l-isem tiegħu. Infittxu dejjem li nagħmlu r-rieda tiegħu, ikun li trid int. Infittxu dejjem li jinsiru nixbħuh billi naħfru lil xulxin kif hu jaħfar in-nuqqasijiet tagħna. Walhekk ejjew bil-qalb immexxija mill-Ispirtu tal-mulej nitolbu u ngħidu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun it-trittient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħatijad u la ddaħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om Addisa ibnek. Inti tajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tijek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristus jedna. Kijjew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet lill-omna Marija. Nitolbuha hekk partikolarment għalina l-koll sabiex quddiem il-ħażen li miegħu niltaqgħu mhux nitkaxkru imma jkollna l-qawwa li nieqfu u niżergħu it-tajjeb. Sliem għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.